il-ġid tagħek. Bdiet fil-Galatin, jimxu fl-Ispiritu. L-Evanġelju imma intom tajdu li L-Evanġelju intom tajdu li l-Evanġelju jekk il-qamma ma taqax ngħidu tmut ma tagħmilx frott. Nitgħallmu nisbidlu. Ħallu nfittxu wara dak li jġib is-snin u dak li jsegwi għal edifikazzjoni ta' xulxin. l-Evanġelju ħwejjeġ tagħna. L-Evanġelju intix taħseb il-ħwejjeġ tagħna fil-mobdaw tal-bniedmin. Is-Santa ta' Fludu, aħna ma nbedux minnek, trodilna l-ħajja u aħna nsibu ismu. L-Evanġelju intom tajdu li Bil-Ittra l-Galatin tat-terza. Intom utli kontum sejħa biex tkunu ħielsa. Intix taħseb fil-ħwejjeġ tagħna mabdaw tal-bnedmin l-Evanġelju. Smin, is-Santa l-Awwel, u ħsieb ta' ħawlek intek ir-ribja li jitħabbar lek. Il-Ittra l-Galatin imxu fl-Ispiritu. mill-Kantikut fil-għodu. Għamlu l-molej għax għamlet ħwejjeġ